ma nistax infissrilkom kemm jien ferħana u l-kliem mhux ħajfissru l-ferħlanti f'qalbi li jirnexxielna li naslu sa dal-punt fejn Leonard niftħu propju il-wirja mill-isbaħ ta' pitturi visuals li Leonard għamel u hemm ħafna aktar dawn huwa biss taster ta' dak li fil-fatt Leonard matul dal-aħħar xhur kien qiegħed jagħmel. U tgħiduli għaliex daqshekk ferħana fuq esibizzjoni fil-fatt fil-Palazz ta' San Anton u l-Palazz tal-Belt intellaw ħafna esibizzjonijiet, imma din hija esibizzjoni tas-sew speċjali. Din hija esibizzjoni li permezz tagħha rridu nagħmlu statement kbir. Statement kontra l-istigma u favur l-abbiltajiet tas-soċjetà tagħna, tal-membri tas-soċjetà tagħna li ħafna drabi ma jeħdux il-lenti tal-kamera, ħafna drabi jekk ma nkunux aħna ma nkunux nafu dwarhom. U allura rrid nibda billi ngħid grazzi kbira lil Leonard ta' dan il-kontribut qawwi li qed jagħti lill-komunità tal-mental health f'pajjiżna, ta' dal-kontribut kbir li qed jesebixxi bl-aktar mod qawwi l-abbiltajiet tiegħu imma wkoll ta' oħrajn li jien kelli x-xorti kbira matul ix-xhur li għaddew li nesperjenza fid-day centers meta żort id-day centers ta' Ħal-Qormi, taż-Żejtun u ta' Raħal Ġdid. Irrid ngħid ukoll grazzi kbira minn qalbi lill-membri tal-Fondazzjoni tal-President tal-Ġid tas-Soċjetà. Għaliex kienu il-mutur ħanajdu hekk wara Leonard u ġveru biex propju wasalna sa dan il-punt. Il-Leonardina ili nafu mir-raħal tiegħi għax Leonard huwa qormi bħali, imma ma kontx naf nistqar magħkom, jiġifieri forsi anke jien inqas li minkejja li nafu għal da żmien kollu xorta waħda ma kontx naf bl-abbiltajiet tiegħu. Leonard xi 20 sena ġewwa l-Awstralja fejn hemmhekk l-arti tiegħu kienet tassew apprezzata. Tant li esebixxa anke fin-National Art Gallery ta' Melbourne, esebixxa anke fil-former Republic tal-Jugoslavja, esebixxa anke l-Istati Uniti. U mbagħad kif ġejna biex skoprejna dat talent kbir ta' Leonard. Propju xi naħseb sentejn ilu kont mistiedna biex niftaħ art exhibition ġewwa l-Isptar Mater Dei fil-fwer tal-Isptar Mater Dei mill-Welfare Committee tal-ħaddiema fl-Isptar Mater Dei u hemm insib lil Leonard. Kont ili ftit ma narah u tajt kemm fraħt. Jiena minn għalija sibt il-Leonard hemmhekk ukoll ġie jieħu gost bil-pittura. U propju kienet esibizzjoni tal-arti tiegħu u jiena ma nistax nisdeskrivilkom kemm fraħt għax ma kontx naf dat talent daqshekk kbir. U minn hemm bdejna u ġveru. U stidintu biex jibda jiġi ġol private garden ħalli ikun jista' fil-kwiet u l-armonija li hemm fil-private garden ikun jista' jkompli jiżviluppa it-talent tiegħu. Nista' irrid ngħid imma li ma kinux għal membri tal-fondazzjoni tal-President tal-Ġid tas-Soċjetà kieku forsi Leonard ma kienx jibqa' jiġi daqshekk regolari. Imma il-membri tal-fondazzjoni lil Leonard għamluh tagħhom, għamluh parti mill-familja tagħhom mhux vera Leonard. U baqgħu iżommu kuntatt. U llum wasalna propju għal dal-punt. U tassew u nistqar li din l-esibizzjoni tal-arti li hawnhekk tassew m'intkomx qed taraw il-volum ta' xogħol kbir li għamel matul ix-xhur li għaddew. Ġifieri jekk hawn persuna produttiva hija propju Leonard għaliex l-ammonti ta' bċeċ tal-arti li għandna tiegħu ġifieri nistgħu niksu naħseb il-palazz kollu ta' San Anton. Imma l-iskop tagħna se jkun li nkunu qegħdin nagħtu taster kull darba u nbidlu anke daw l-exhibits li għandna hawnhekk. Imma rrid nieħu l-opportunità wkoll allura biex nagħmel ċertu appellu biex
ħanajtek nġib fuq quddiem ħalli nkomplu nkabru l-kuxjenza tal-ħtieġa li naħdmu kontra l-istigma u favur l-abbiltajiet ta' dil komunità li hija għażiża ħafna għalina. Irrid ukoll nagħmel appelli biex anke l-awtoritajiet tagħna ikomplu jaħdmu ħalli nindirizzaw ċertu sfidi li għandna fis-soċjetà tagħna fir-rigward ta' din il-komunità. Jiena lqajt bi pjaċir l-aħbar ta' dan l-aħħar jiem bit-twaqqif tal-Bord ta' Diretturi għal Mental Health Services li nittama li joħduna issa fuq livell ieħor ta' servizzi għal persuni li għandhom diffikultajiet ta' saħħa mentali fil-komunitajiet tagħna. Illum Leonard qed jgħix issa sem indipendenti u ġvera m'għadux ospitalizzat imma l-ixxu tal-ospitalizzazzjoni tal-persuni li jbatu minn diffikultajiet ta' saħħa mentali għadha ixxu li fil-fema tiegħi għandha bżonn tiġi indirizzata u tiġi indirizzata kemm jista' jkun malajr. Minn data tal-Eurostat qegħdin naraw li aħna fl-iktar l-isfel tas-sellun li hemm meta niġu għar-rati ta' ġranet li persuna tkun ospitalizzata. Fil-fatt meta nqisu pereżempju Franza hija 5.7 ġranet, l-Irlanda 9.9 ġranet, ir-Renju Unit 38.9 ġranet, il-Repubblika Ċeka 40 ġurnata u Malta 44.5 ġranet ta' persuna meta jkollha diffikultà ta' saħħa mentali li tiġi ospitalizzata. U dak ukoll jirrifletti li għadna lura m'għandniex biżżejjed servizzi fil-komunitajiet tagħna. Għaliex għax nafu li meta persuna tiġi istituzzjonalizzata għal ħafna żmien ifisser li tkun aktar diffiċli biex tirriabilita ruha propju fil-komunità. Jiena rajt fl-imkien uffiċjali tal-Fondazzjoni tal-President tal-Ġid tas-Soċjetà meta żorna id-day centers kemm qed isir ġid fid-day centers. Kienu mhux xrajt imma xi smajt propju mis-service users jgħidulna li hemmhekk inħolqot komunità ġdida ta' nies li minkejja li għaddejjin mill-istess esperjenzi qed jagħmlu kuraġġ lil xulxin, naturalment bis-saħħa wkoll ta' dawk li qed jieħdu ħsieb id-day centers. Fil-fatt mhux fil-futur qrib il-Fondazzjoni tal-President tal-Ġid tas-Soċjetà se tkun qiegħda wkoll tniedi ir-rapport li għamilna propju minn dawn l-esperjenzi li qsamna mas-service users. U t-tama tiegħi tkun ukoll li mbagħad inkunu nistgħu nippreżentaw lill-awtoritajiet diversi li jaħdmu fuq il-diffikultajiet jew l-isfidi tas-saħħa mentali. Rrid ngħid ukoll u grazzi lill-Fondazzjoni li matul dal-aħħar sentejn kważi tlieta ħadmet biex propju nħolqot ħanajdwek platform fejn għandna issa qed niffaċilitaw dialogu regolari ma' NGOs li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa mentali. Irrid ngħid li l-ixxu tas-saħħa mentali hija sfida kbira, imma sfida li bħala poplu, bħala awtoritajiet irridu nkomplu naħdmu bis-seħħ fuqha. Nafu li matul dal-aħħar 10 snin kif jew inkella mill-2005 sal-2015 kif anka il-World Health Organization irrapportat id-depressjoni fost il-popli tad-dinja propju żdiedet bit-18%. Ġifieri l-ixxu l-sfidi ta' saħħa mentali huma issues reali u issues ta' ċertu portata li aħna bħala poplu jeħtieġ li nindirizzaw bl-aktar mod malaj possibbli u l-aktar fil-livell tal-komunità ħalli kemm jista' jkun nkunu qed nindirizzawhom qrib propju il-komunitajiet li jagħtu ħafna aktar support u dan jiġri wkoll billi aħna naħdmu kontra l-istigma u favur l-abbiltajiet. L-esibizzjoni ta' Leonard Portelli tas-Sur Leonard Portelli, s-Sur Portelli jgħidulek, Leonard, il-Foundation meta ikellmuni dwarek, is-Sur Portelli jgħidulek, imma jienax aħna qriema u nafu ħafna lil xulxin, jien ngħidlek Leonard, mhux vera, b'ċerta konfidenza. L-esibizzjoni tiegħek hija statement kbir favur l-abbiltajiet, hija statement kbir
kontra l-istigma. Hija statement kbir ta' tħeġġiġ biex naħdmu kemm nifilħu kull wieħed waħda minna flimkien mal-awtoritajiet biex nindirizzaw daw l-isfidi li jerru fil-fatt lill-komunitajiet tagħna. Jekk inħalluhom ma nagħtux kasom, imma biex naħdmu kemm nifilħu ħallik propju nindirizzaw l-isfidi li m'għandix l-isfidi li m'għandhomx uċuħ, m'għandhomx kulur, m'għandhomx twemmin, imma jistgħu jolqtu lil kull wieħed u waħda minnha.